Ċitazzjoni mill-Evanġelu skont San Luqa. Gloria lilek. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet, f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet il-Marija sselmilha, it-tarbija qabżet fi ħdana u Eliżabetta mtliet bl-Ispiritu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva, ħinja dik li emnet li jseħħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħathom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Jitaxxaq is-sultan biġmielek u int għax sidek għatih qima. Fl-innu sabiħ li għadna kemm smajna fl-Evanġelju minn San Luqa, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej jew il-Magnificat. Marija propju tagħmel dak li jissuġġerixxi s-Salm 44 li smajna bħala salm responsorjali illum. Għatih qima u int għax sidek għatih qima. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Sitna Marija, Marja ta' Nażaret, issejjaħ lill-Alla Salvatur. L-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Mill-eżistenza tagħha, mill-bidu tat-tnissil tagħha, il-mulej kien għal Marija ta' Nażaret, bint Anna u Ġwakkin, Salvatur b'mod partikolari ħafna. Ma f'dak li għamel ma' Marija, il-mulej rrid jagħti sinjal ta' tama lil kull wieħed u waħda minna. Għaliex min huwa dak li aħna nsejħulu Salvatur? Huwa dak li jeħlisna mill-jasar, li kapaċi jiddefendina, li meta nkunu fil-għawġ jeħlisna, li meta nkunu marsusin jatina in-nifs. Intervjena fit-taniqa ta' mħabba ta' omma u missiera fit-tnissil tagħha biex iħarisha minn kull teba ta' dnub. U għamilha ħielsa
biex meta jiġi l-mument u jipproponila li ssir omm ibnu imma jkollha l-ebda xkiel għalkemm libera li tgħidlu iva u iva tassew. Ma ħarisiex b'mod mirakolus fid-duluri tagħha meta tilfet il-bina u qalba maqsuma ma' San Giuseppe fit-ċitu għal 3 ijiem, meta rat lill-bina umiljat, itturufnat, iflagellat, inkurunat bix-xewk, mobbi bis-salib. Il-mulej ma kien salvatur tal-maġija għal Sitna Marija. Seħiba dan il-misteru kbir tal-libertà li tissielet mal-jasar. Għax meta aħna l-bnedmin lill-Alla ngħidulu le, min għalina nkunu qegħdin naffermaw il-libertà tagħna, imma nkunu qegħdin ninżlu iżjed fil-ħama tal-jasar. Sitna Marija mimlija bil-ġmiel li għalija jixxenna il-mulej għax hija kapulavur tal-ħniena tiegħu, hija waħda minna, totalment ħielsa biex fisimna tgħidlu iva. U għażilha wkoll mhux biss biex permezz tagħha jitwielet ibnu magħmul bniedem, Ġesu ta' Nażaret, imma wkoll biex jagħtina kewkba tiddi fid-dlam tal-mewt, xaq u raġġ ta' tama f'dak kollu li jġibilna ansjetà, apprensjoni u dulur. Għażilha biex tkun għalina tama ħelwa tagħna. Għaliex hi li kienet kollha sabiħa, f'qalba, fil-ħarsa ta' għajnejha, fil-kelma ta' xoftejha, fid-tbissima ta' ħaddejha, fit-tannieqa ta' idejha, f'sidira safi fil-ġuf purissimu tagħha. Il-mulej ma ridix li tara it-taħsir tal-qabar. Aħna l-koll nafu x'jiġifieri it-taħsir tal-mewt. U kemm dulur iġibilna, kemm dulur iġibilna l-mewt li għalina hija firda mill-eżiż tagħna, li għalina donnu huwa post ta' dlam. Jalla Sitna Marija, kull meta ngħaddu minn dan id-dulur li ma nistgħux naħarbu minnu, tkun għalina dik il-kewkba tiddi fid-dlam, dik it-tama samma, dak id-dawl li huwa frott tal-ħniena tal-mulej. Għaliex fit-tluħ is-sema ta' ibnu fl-Assunzjoni ta' Marija, f'Marija Assunta, kif tgħid hi stess il-mulej wera l-qawwa ta' driegħu. Olla iċkejknin, ftakar fil-ħniena tiegħu. Min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejħilha bir-raġun ħienja fuq li ħienja. X'sabu id-dixxipli meta marru jżuru l-qabar għażiż tagħha f'riġlejn l-għolja taż-żebbuġ Ġerusalemm? Sabu qabar vojt, bħalma kienu sabu d-dixxipli dak il-jum qaddis tal-Għid il-Kbir, meta marru jfittxu il-kadavru tal-mulej Ġesu u sabu qabar vojt. M'għandna l-ebda xhieda tal-irxoxt tal-mulej, m'għandna l-ebda xhieda tal-irxoxt ta' Marija, imma għandna il-qabar vojt. Ġerusalem inqimmu l-qabar ta' Ġesu, is-Santu Sepulkru, u nqimmu wkoll il-qabar ta' Marija.
Hemm żewġ tradizzjonijiet ħelwin mal-iżjed rakkonti antiki ta' din l-esperjenza li l-Knisja kollha qiegħda tiċċelebra llum, li l-aħwa Ortodossi jiċċelebraw fit-22 ta' Awwissu. L-ewwel waħda hija li huma jħarsu lejn il-qabar vojt, id-dixxipli setgħu jipperċepixxu jħossu fwieħa qawwija li tinfet il-qalb. Marru f'post li l-esperjenza tal-limna huwa post tan-niket, post tat-taħsir, post ta' rwejjaħ mhux pjaċevoli. Imma sabu qabor vojt u riħa qawwija ta' wart u ta' ġilju, sinjal tal-ħajja, sinjal ta' bidu ġdid, sinjal ta' safa, sinjal tar-rebħa. It-tieni aspett interessanti fl-eqdem rakkonti tal-Assunta li mhimiex fil-Vanġeli huma imma kitbiet antiki ħafna li jaġnu wkoll il-ħajja u l-fidi tal-Knisja hija li x-xhieda tal-qabar vojt ta' Marija kienu grupp kbir tal-Apostli. Donnu l-Knisja kellha bżonn tkun xut li l-qawmien ta' Ġesu kienu wkoll qawmien għall-ġisem tiegħu. Li Sittna Marija, l-Għażiża Ommu, kellha tkun l-ewwel frott tal-qawmien ta' bina. Illum li qegħdin niċċelebraw lejl tal-Assunta propju f'jum il-Ħadd li fih niċċelebraw kull ġimgħa il-qawmien ta' bina mill-imwiet. Illum niċċelebraw iż-żewġ għejt, l-għejt il-kbir ta' bina Ġesu u l-parteċipazzjoni ta' Ommu ta' Sittna Marija fl-għejt ta' bina, fl-għejt tal-Assunta. Imma lina dan xi jfisser? Hemm tama lina li maħniex safja daqs il-Verġni Marija, li konna mhux imħarsa mid-dnub, imma meħlusa mid-dnub bid-demm għażiż ta' bina. Li aħna inħarsu lejha u niftakru li għażilha bħala omna għax għażilna bħala ulieda, mara, hawn u ibnek, hawn hi ommok. Għalina l-għejt tal-Assunta huwa ċertezza li meta jasal il-mument aħna wkoll nissejħu biex inkunu fil-leminija tas-Sultan imżejna bid-dija. Inkunu mimlija bid-dija tal-glorja li tiddi fil-wiċċ ta' Kristu. Aħna bir-raġun insellmulek u Marija, Sultana tagħna. Għaliex dan il-jum aħna l-Maltin sa mill-eqdem żminijiet u jiġdu tant knejjes id-dedikati lil dan il-misteru kbir ta' mħabba u taħnina sa mill-eqdem żminijiet. Ħassejnik qrib tagħna, fiċ-ċokon tagħna. Meta aħna nisimgħuka Marija tgħid għaliex ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, aħna nifhmuk għax aħna wkoll ċkejknin, aħna wkoll żgħar. Imma minn dejjem tallimna nittamaw fik ittamaw missirijietna u inti ħlistom. U mhux biss l-esperjenza tal-konvoj ta' Santa Marija li hija esperjenza reċenti tas-seklu li għadda, mhux biss il-ħelsien ta' din ir-rotunda llum Bażilika Minuri mill-qilla tal-għadu, imma wkoll il-poplu Malti minn dejjem dar lej Sittna Marija bħala patruna ta' Malta, ta' Għawdex tal-Gżejjer Maltin, bħala dik li tħares fuqna, tkenninna u tressaqna lej Ġesu. O Marija, aħna blajnejn tal-fidi xhieda tar-rebħa li rid jagħtik il-mulej fuq il-mewt. Mhux ħares lejn il-ġmil tiegħek, imma int kapolavur tal-ħniena tiegħu.
aħna wkoll niddependu ħafna mill-ħnina tal-mulej. Aħna li mingħajr mistħija ta' xejn imma b'soba nistqarru fil-bidu ta' kull quddiesa li aħna midinbin għandna bżonn l-għajnuna, l-interċessjoni, l-eżempju tiegħek. Iġbidna lejk bil-fwieħa tal-qdusija tiegħek. Ħarisna mit-taħsir ta' dnub. U meta notru u nolfqu taħt il-pis ta' dnubit tagħna, ejja ħares lejna dawk l-għajnejn tal-ħniena u itlob lill-ibnek l-Aziz iħenna lina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa, tama tagħna, slim għalik. Viva Marija imtella s-sema.